Il-Partit Nazzjonalista qed jibgħat messaġġ ċar li gvern ġdid nazzjonalista jagħmel differenza fil-qasam ambjentali. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt żjara li jagħmel f'Ħondoq ir-Rumien fejn għal snin twal ilha tiġi diskussa l-possibilità li din l-art tinxtara mill-gvern sabiex tkun art pubblika u mhux dik privata. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista lest jieħu azzjoni biex l-art taħdejn il-bajja ta' Ħondoq ir-Rumien fil-qala Għawdex issir art pubblika u tingħata lill-poplu Malti. Il-Partit Nazzjonalista dejjem konna ċari li Ħondoq ir-Rumien irid jerġa' jiġi għand il-pubbliku, però nifhmu li huwa tal-privat u għalhekk Gvern Nazzjonalista huwa impenjat illi jixtri lura il-Ħondoq għaliex nifhmu illi hija art privata. Ma nistgħux inħallu il-Ħondoq illi jista' jiġi żviluppat kif rid jagħmel Gvern Laburista fi żmien Alfred Sant. Jekk kien hemm xi ħadd, jekk kien hemm gvern li rid jiżviluppa l-Ħondoq kien propju Gvern Laburista li rid jagħmel mill-Ħondoq jott marina. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kieku sar dan l-iżvilupp Ħondoq ir-Rumien kien jintilef. Kieku sar il-Ħondoq kien jintilef u ma jibqax jista' jiġi gawdut fin-natural tiegħu. Aħna nemmnu illi l-Ħondoq huwa opportunità kif billi nixtru bħala gvern nixtru din l-art issir allura mbagħad art pubblika u tiġi ripristinata għan-natura tagħha. Imma anke nagħmlu fiha afforestazzjoni bil-possibilità li tista' tiġi gawduta min-nies mill-pubbliku in ġenerali. L-iskop wara dan kollu hu li din l-art issir pubblika biex imbagħad jibda proċess biex fejn hemm bżonn tiġi riabilitata, speċjalment il-parti fejn kien hemm il-barriera u tiġi trasformata f'park nazzjonali għad gawdija tal-pubbliku.